Sal-2007 il-ħaddiema tax-Xatt u l-eks ħaddiema tax-Xatt u l-eredi tagħhom kienu jibbenefikaw minn fond għal pensjonijiet u l-kontingenzi li kienu jkontribwew għalih matul is-snin. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb flimkien ma' żewġ eks ħaddiema tax-Xatt ingħad kif dan il-fond sal-2006 kien fih ma' 17 miljun lira Maltija. Wara ir-riforma tal-2007 ma' 700 eks ħaddiema tax-Xatt u l-eredi tagħhom tħallew barra minn dan il-fond. Fl-istess waqt il-ħaddiema attwali ingħataw ma' 9 miljuni bi skont il-General Workers Union jaċċettaw ir-riforma li rid jagħmel il-Gvern. Il-General Workers Union saħqet li din hija inġustizzja u l-Gvern kiser il-liġi meta ddeċida li ħalli barra għal kollox lill-eks ħaddiema u l-eredi tagħhom. Għalkemm il-Union diġà fetħet żewġ każi l-qorti kontra l-Gvern qiegħda tisħaq li għandha tinstab soluzzjoni barra l-qrati, l-istess kif il-Gvern qed jgħid li jrid isib soluzzjoni barra l-qorti mal-azzjonisti tan-National Bank. Tony Zarb ta' rendikont sħiħ ta' korrispondenza li intbatet lill-Prim Ministru li min-naħa tiegħu irrisponda biss wara li l-Union għajtet lill-mezzi tax-xandir. Il-General Workers Union flimkien mal-eks ħaddiema tax-Xatt se jkunu għadin jirrispondu għal pożizzjoni tal-Gvern u jsemmu leħenhom kontra din l-ġustizzja f'mixja ta' protesta li se ssir nhar il-ħamis 22 ta' Novembru mill-bini tal-Union għal quddiem l-Uffiċċju tal-Prim Ministru.